Fl-Isptar Mater Dei beda jopera teatru ġdid innovattiv kruċjali għal pazjenti li jiġu bżonn interventi fl-arterji u l-vini grazzi għall investiment ta' 2.7 miljun euro. Il-Vascular Hybrid Theatre li tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u mammar b'apparat avvanzat li jippermetti lil professjonisti jaraw l-arterji f'diversi partijiet tal-ġisem tal-pazjent mingħajr il-bżonn li tinfetaħ xi parti mill-ġisem. Permezz ta' apparat sofistikat jistgħu jsiru interventi minn sieq il-pazjent permezz ta' toqba żgħira. Dan l-investiment se jwassal biex isiru ferm aktar interventi u b'riżultati ferm aħjar waqt li jkun hemm saħansitra inqas komplikazzjonijiet għall-pazjenti. Fil-fatt fl-ewwel ġimgħa mindu beda jintuża dan it-teatru speċjalizzat diġà ġew operati b'suċċess 20 persuna. Minn barra hekk it-teatru se jkun kruċjali wkoll biex isiru interventi f'emerġenzi u aċċidenti tat traffiku li jkunu jirrikjedu intervent fuq arterji li jintlaqtu jew saħansitra jiċċartu. Dan huwa teatru li huwa mammar b'apparat tal-aħħar portata li jħalli lill-ispeċjalisti tagħna jagħmlu operazzjonijiet fuq l-arterji, operazzjonijiet serjissimi li jsalvaw il-ħajja tal-pazjent. Minnu ħajjibbenefikaw ħafna u ħafna Maltin u Għawċin. Il-Ministru kompla li b'dan it-teatru l-pazjenti wkoll ikunu jistgħu jirkupraw iżjed malajr u jirritornaw għal ħajja normali tagħhom bla bżonn li jagħmlu wisqiem jew saħansitra ġimgħat fil-proċess. U semma wkoll li fejn qabel pazjenti vulnerabbli mhux dejjem kien possibbli jsirlhom intervent simili, issa b'dan it-teatru qed tiġi offruta tagħma ġdida. Għaldaqstant li llum nistgħu ngħidu li għandna l-aqwa kura għall-arterji u l-vini f'pajjiżna, waqt li l-Gvern ukommess li jkompli jinvesti f'iżjed apparat biex il-professjonisti f'pajjiżna imexxu l-kura tas-saħħa l qudiem għal ġid tal-poplu Malti.